Quddiem akkuża serjissima, Robert Abela jażel illi ma jweġibx. U fl-ebda ħin ma' ċaħat li hu kellu laqgħat sigreti f'Kastilja biex jingħata flejjes min nies fin-negozju. Kif se nkunu partners magħkom uffiċjalment, mhux individwalment f'Mejda Kastilja biex ittini 10%? Partners uffiċjali bil-50%? Minflok ċaħad din l-akkuża Robert Abela stqarr illi hu ma kienx se jwieġeb biex ma jaħlix ħin. Ikolli l-opportunità li nwieġbek għall-allegazzjoni bla bażi għadek kif għamilt fil-forum opportuni, ma mhux se naħli l-ħin li għandi hawnhekk. F'din l-istess attività, il-mexxej tal-Labor ħareġ jattakka lis-settur bankarju bi statements bla ebda preċedent fejn insista illi qed jitlef il-paċenzja. Kultant inħossni qed nitlef il-paċenzja ma' dan is-settur. Mbagħad ikun hemm burokrazija żejda illi frankament ikolli diffikultà biex nifhimha. Dan mingħajr ma ammetta li l-burokrazija żdiedet propju minħabba li kien hu illi daħħal il-pajjiżna fil-grey list tal-FATF. Matul id-dibattitu Abela ma offra ebda soluzzjoni dwar iż-żieda fil-prezzijiet filwaqt li ma qal xejn dwar il-fatt li fit-tieni mandat tiegħu hu se jkun qed jibgħat lin-negozji jiddejnu. Waqt din il-laqgħa l-President tal-Kamra tal-SMEs Paul Abela kif ukoll il-Kap Eżekuttiv taċ-Chamber Abigail Ġusmamo saħħu li l-gwerra fil-vant tal-Ewropa qed toħloq kriżi kbira fuq in-negozji Maltin u Awċin. Bil-Kap Eżekuttiv tisħaq li kulħadd qed iħabbat wiċċu ma' żieda sostanzjali fil-prezzijiet u insistiet illi dan kollu qed tkun ta' teddida l-investiment. Affaċċat b'dawn l-appelli, Robert Abela baqa' ma ressa ebda proposta għajr illi reħiela għal-Magics. Hemm xi formula maġika? Iva u le. Fil-waqt li Abela uża din l-attività biex jirrepeti n-narrativa partiġana tiegħu, fl-ebda ħin ma kundanna lill-esponent tiegħu Joe Deponogrek illi fl-aħħar jiem ftaħar bil-korruzzjoni tal-Labor. Dal-korruzzjoni ħadna xi ħaġa. Ħalli daw, ħalli lejn, qedtu iva, qedtu Kristu kellu tnej, wieħed tajjeb u qedtu ħażin, qedtu aħna ma nħalli lit-tajjeb. Intant, quddiem il-membri tal-Kamra tal-SMEs, Robert Abela għażel li joqgħod jiftaħar b'5 membri mill-Kabinett Laburista fil-waqt illi ħalla barra l-qbija tat-tim tiegħu.